MaltaPost ħarġet sett ta' Bolol Kommemorattivi bl-emblemi differenti ta' One Radio to l-iżmien. Dan qed isir sabiex jitfakkar l-għeluq ta' 30 sena mindu One Radio beda jxandar fil-11 ta' Awwissu. Dakinhar Tony Camilleri u Ray Azzopardi kienu l-ewwel żewġ vuċijiet li waslu xandira mill-festa ta' San Gejtanu fil-Ħamrun. Dwar dawn is-sett ta' Bolol, it-timbrati One News tkellem mal-Kap ta' One Radio, Clint Bajada, propju lejlet li din it-taqsima tal-30 sena. Għal din l-okkażjoni għandna memorja speċjali. Sibna il-logos kollha minn meta fetaħ l-istazzjon 30 sena ilu u propju għamilnihom f'memorja sabiħa permezz ta' Bolol. Flimkien mal-MaltaPost qed noħorġu din l-edizzjoni speċjali għaw Malta u ħafna nies li huma dilettanti tal-Bolol, però mhux biss, anke dawk li jħobbu l-istazzjon bla dubju ta' xejn kienu minn ta' quddiem net li ġew hawnhekk sabiex jakkwistaw din il-memorja sabiħa. U spjega wkoll kif il-Bolol se jkunu ttimbrati fil-ġurnata għall-okkażjoni u bekk jistgħu biss jiġu miġbura wara l-11 ta' Awwissu. Peress li huma ttimbrati fil-ġurnata għall-okkażjoni ma jistgħux joħorġu qabel. Ġifieri dawk kollha li bbukjaw il-Bolol jistgħu jakkwistawhom biss mill-11 ta' Awwissu il quddiem mill-Kumpless One fil-Marsa. Intant Bajada spjegalna kif tul il-jum tal-erba' One Radio se jkun qed iwassal xandira speċjali sabiex ifakkar dan l-anniversarju tant importanti. Dan il-programm se jkun qed jibda fit-8:30 ta' filgħodu sas-1:15 ta' wara nofsinhar. Fih se jipparteċipaw protagonisti li jagħmlu l-istorja ta' One Radio matul dawn it-30 sena kif se jerġgħu jiġu mġedda il-memorji u rakkonti li jibqgħu imnaqxa fl-istorja. Tul il-programm is-semmija se jkunu jistgħu waslu wkoll l-awguri tagħhom.